Il-konġestjoni ta' traffiku l-aktar fir-rush hour saru xi ħaġa ta' kuljum. Il-Partit Laburista jgħid li l-kajos u l-konġestjoni ta' traffiku rriżultaw minn nuqqas serju ta' pjanar. Dan għaliex il-Gvern qatt ma messu beda xogħlijiet f'żewġ toroq arterjali f'daqqa li jwasslu għall-istess junctions. Il-Partit Laburista jgħid li r-rotot alternattivi li kienu responsabbli mill-approvazzjoni tagħhom u stingat u Transport Malta mhumiex adegwati. Il-konġestjoni ta' traffiku qed wassal għal ħela akbar ta' fuel u kontijiet ogħla l min isuq. Meta kien qed iwieġeb għal mistoqsija parlamentari tad-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia, Stingat attribwixxa l-problema ta' traffiku tan-naħa t'isfel ta' Malta għax-xogħlijiet li qed isiru fit-triq il-Kunsill tal-Ewropa, fit-triq Garibaldi u f'Xatt Lassara fil-Marsa. Huwa qal li dawn it-toroq se jitlestew sa nofs is-sena d-dieħla u li sa dakinhar il-problema ta' dewmien fit-traffiku f'dawn l-inħawi se tibqa' tippersisti.